Filfla, zona protetta b'istorja importanti. Aħna tawa news ġejna aktar viċin biex naraw din il-gżira li tħaddam fija ħajja endemika. Ma tantxuma dawk li kellhom ix-xorti jers u lejn Filfla u wis iktar li jitilgħu fuqha. Fis-snin 80 din il-gżira li tinsab mal 5 kilometri l-barra mill-kosta ta' Wied iż-Żurrieq u għandha medda ta' 15-il tomna tard, ġiet iddikjarata bħala riserva naturali. Illum ħadd ma jista' jitla' fuqha jekk mhux permess speċjali għal riċerka jew edukazzjoni. Dwar Filfla insibu diversi ġrajiet. Huwa magħruf li sal-1971 Filfla kienet tintuża mis-suldati Ingliżi għal pratika ta' tfigħ ta' bala mill-ajru, mill-baħar u mill-art. Inqas magħruf huwa li fuq Filfla kienet tiġi ċċelebrata quddies. Fil-fatt, l-unika struttura li kien hemm fuq din il-gżira kienet kappella li nbniet fi grotta fl-1343. L-istorja tgħid li s-sajjieda li kienu jkunu qed jistgħu viċin ta' Filfla kienu jinġabru fuq din il-gżira, fejn qassis kien jiġi apposta biex iċċelebralhom il-quddies. Din il-kappella nqerdet terremot fl-1856. Ma ġem Filfla nsibu dik imsejħa Filfla ż-żgħira. Nies tal-post jgħidu li iktar il-barra hemm gżira oħra taħt il-livell tal-baħar, magħrufa bħala Filfla li marqa. Filfla hija magħmula minn safta żonqor li jinsab fuq saf tafli. Minħabba li t-tafal mhuwiex daqstant b'saħħtu, jingħad li Filfla qiegħda tisfronda bil-mod il-mod, imma b'xorti tajba, il-blat li waqa' b'kawża naturali u bil-balal ta' żmien l-Ingliżi qiegħed iservi tal-qugħ kontra l-qawwa tal-mewġ. Studjużi jsemmu li fuq Filfla jgħixu diversi ħlejqiet endemiċi, fostum il-gremxula ta' Filfla, kif ukoll tajra magħrufa bħala l-ganġu ta' Filfla.